Kien it-tnejn filgħaxija fit-tard meta l-Parlament Ewropew ħabbar uffiċjalment dak li kulħadd kien diġà jaf li se jiġri. Li Chief of Staff tal-President tal-Parlament Roberta Metsola, it-Taljan Roberto Chiocchetti, se jkun is-Segretarju Ġenerali l-ġdid ta' din l-istituzzjoni Ewropea. Mill-ewwel ta' Jannar li ġej huwa se jkun qed jamministra madwar 8,000 impjegat u budget ta' madwar 2 biljun euro. Fis-snin li għaddew Chiocchetti serva bħala assistent tal-politiku Taljan Marcello Dell'Utri li ntbagħat 7 snin ħabs minħabba rabtiet tiegħu mal-mafja ta' Sqallija. Għalkemm Chiocchetti nnifsu ma ġiex akkużat b'korruzzjoni u rabtiet mal-mafja, il-konnessjoni tiegħu ma' Dell'Utri baqgħu sors ta' ansjetà u tħassib fil-Parlament Ewropew. Minkejja l-kontroversja kbira u l-akkużi ta' nepotiżmu li ddominaw Brussell f'dawn l-aħħar xhur wara ftehim li sar minn taħt biex iċ-Chief of Staff ta' Metsola jingħata l-akbar kariga burokratika li għandha seta' fil-Parlament Ewropew, Metsola għażlet li tibqa' għaddejja bil-proċess li l-Organizzazzjoni Internazzjonali kontra l-Korruzzjoni Transparency International EU iddeskrivit bħala ftehim oxxen. Il-ftehim kien jinvolvi li Chief of Staff ta' Metsola jingħata l-aktar kariga għolja u mħallsa tajjeb bl-appoġġ ta' xi gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew. Ta' dan esponenti ta' dawn il-gruppi jingħataw l-ogħla karigi b'salarji tajbin ħafna fid-Direttorat Ġenerali ġdid f'Jamant li allegatament inħoloq apposta. Intant Transparency International EU u l-Organizzazzjoni favur id-Demokrazija Parteċipattiva The Good Lobby iddikjaraw li se jresqu l-ment formali quddiem l-Ombudsman Ewropew wara din id-deċiżjoni li ħall-Parlament Ewropew dwar kaligi għoljin fl-istess istituzzjoni. Fis-qarrija Transparency International EU fakret li f'Lulju kienet diġà tkellmet dwar dawn il-manuvri u ddiskrivjuthom bħala każ ta' korruzzjoni istituzzjonali. Dakinhar il-moviment kien talab li l-proċess jitwaqqaf u jinbeda mill-ġdid b'mod trasparenti u responsabbli. Iżda dan l-appell ġie injorat. Il-ġimgħa l-oħra Transparency International EU kitbet ukoll ittra f'dan is-sens lill-Buro tal-Parlament. Id-direttur ta' Transparency International EU, Michiel Van Hulten, irrimarka li l-mod kif dan il-pakkett ta' kargi għoljin ħafna ġie adottat fis-sata tal-lejl bl-ebda forma ta' skrutinju intern jew pubbliku huwa l-kollox inaċċettabbli. Huwa saħaq li ċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea jistennew li l-istituzzjonijiet Ewropej jimxu b'mod trasparenzi u b'responsabilità minflok ifasslu ftehimiet oxxeni wara bibien magħluqa biex jimbuttaw il-qudiem l-aġendi personali u politiċi ta' uffiċjali għoljin, deputati parlamentari Ewropej u gruppi politiċi. Intant, Heidi Hautala, Viċi President tal-Parlament Ewropew mill-Grupp tal-Ħodor u ex-Ministru Finlandiża, wissiet li dik li ddiskrivita bħala saga oxxena bla dubju se tagħmel ħsara lir-reputazzjoni tal-Parlament Ewropew kemm fajnejn iċ-ċittadini Ewropej u fost ir-rappreżentanti tal-istituzzjonijiet l-oħrajn tal-Unjoni Ewropea.